Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żied fl-appoġġ fost l-elettorat anke l-Partit Nazzjonalista żied 2 punti perċentwali fuq is-survey illi sar ix-xahar li għadda minn Malta Today biex bekk irreġistra l-aħjar riżultat f'dawn l-aħħar 3 snin. Skont dan l-istħarriġ Bernard Grech għandu vantaġġ fuq Robert Abela kemm fawdex kif ukoll fost il-persuni li għandhom edukazzjoni terzjarja. Fawdex Bernard Grech jaqbes il-Robert Abela b'aktar minn 7 punti perċentwali, filwaqt li fost dawk li għandhom edukazzjoni terzjarja il-vantaġġ huwa ta' 5 punti perċentwali. Il-vantaġġ li kellu Robert Abela naqas bi 8 punti perċentwali fost dawk illi għandu bejn is-36 u l-50 sena. Din hija t-tieni darba li l-Prim Ministru niżel taħt il-50% kemm ilu fit-tmexxija tal-Partit Laburista. Skont dan is-survey, il-Partit Nazzjonalista għandu vantaġġ fuq il-Partit Laburista kemm fawdex kif ukoll fil-punent ta' Malta. Min-naħa l-oħra Robert Abela għadu jgawdi vantaġġ fuq Bernard Grech persentaġġ ta' ftit aktar minn 48%, bid-distak bejn it-tnejn ikun ta' 17 punt perċentwali. Is-survey iżda jikkonferma id-daqqa għall-gvern ta' Robert Abela li komplet tinħass fl-aħħar xhur, partikolarment wara l-kriżi li rċieva għal mod kif indirizza l-kriżi tal-pandemija, messaġġi konfliġġenti li jmorru kontra dak li bdew jgħidu l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. L-istess ħarriġ iħares lejn riżultat ta' elezzjoni ġenerali li kieku kellha ssir issa. Is-survey jindika li l-Partit Laburista kapaċi jikseb 40.3% tal-voti, filwaqt il-Partit Nazzjonalista jikseb 30%. Dan ifisser l-inqas perċentwal għall Partit Laburista fl-aħħar 3 snin u l-akbar ammont għall Partit Nazzjonalista. Dan ifisser ukoll inqas distak bejn iż-żewġ partiti sa mill-aħħar elezzjoni ġenerali. Mill-istess ħarriġ tal-Malta Today joħroġ li 10% ma jafux lil min se jivvotaw, filwaqt li 11.7% wieġbu li mhux se jivvotaw.